Il-Gvern jieda dettalji tal-Pjan Nazzjonali ta' Trasport Integrat Malta in Motion, programm dettaljat li se jsegwi pass pass it-trasport lokali fuq il-15-il sena li ġejjin, inkluż b'sistema ta' trasport veloċi bbażata fuq dik proposta 5 snin ilu iżda b'nofs l-ispiża. Id-dettalji dwar dan il-pjan ġew svelati f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħatat preżentazzjoni teknika lil mezzi tax-xandir f'pajjiżna bis-sem ta' Transport Malta, id-Dittarino Malta Internazzjonali Arup, Mizzi Studios u The Living Studios. Dan il-pjan qed ipoġġi l quddiem 5 pilastri u 6 elementi li se jkunu qed jagħmluh realtà. Dawn huma sistema ta' trasport veloċi, Rapid Transport System, is-Sistema Nazzjonali ta' tal-linja, it-trasport fuq il-baħar, l-effiċjenza fit-traffiku u strateġija għal parkeġġ u metodi ta' trasport alternattiv bħaċ-ċikliżmu u l-mixi. Hawn intqal kif dan il-pjan ta' trasport komprensiv li x-xogħol fuqu diġà beda fl-aħħar sentejn jibni fuq dak li kien żvelat fl-2021. Waqt li l-miri li kienu stabiliti dakinhar baqgħu l-istess, il-pjan preżenti jagħti priorità akbar lis-sostenibilità ekonomika. B'hekk b'mod partikolari fejn jidħol ir-Rapid Transport System qegħdin isiru l-istudji meħtieġa biex l-ispiża tonqos minn madwar 6 biljun euro għal 2.8 biljun euro. Fil-fatt din is-sistema mistenni li jkollha l-ewwel linja tagħha bl-isem ta' La Vallette twila 24 km u taqqat lill-ajruport ħal-Qormi il-Belt Valletta, l-Isptar Mater Dei, l-Università u San Pawl il-Baħar. Din is-sistema se jkollha partijiet taħt l-art, fuq l-art u anke oħrajn elevati mill-art skont id-demografija u topografija tar-rotta. Is-Servizz Nazzjonali ta' tal-linja mistenni komplementa tal-investiment fil-pjan il-ġdid b'sistemi li jwasslu lin-nies lejn is-sistema ta' trasport veloċi minn barra żewġ livelli ta' servizz li jfornu lir-reġuni u lill-lokalitajiet separatament. Dan fil-waqt li trasport bil-baħar la qed jopera illum ukoll se jespandi b'rotot ġodda, investiment infrastrutturali, iżjed frekwenzi u aktar integrazzjoni ma' metodi oħrajn ta' trasport. Investiment partikolari mistenni li jsir f'infrastruttura li tinkoraġġixxi l-mixi u l-użu tar-roti, partikolarment fl-aħħar parti tal-vjaġġi jew fi vjaġġi osra. Il-teknoloġija, il-politika u l-infrastruttura mistennija jgħinu wkoll l-effiċjenza fit-toroq minn barra strateġija għal parkeġġi allineati mal-metodi l-oħrajn ta' trasport. Waqt il-preżentazzjoni nagħtu wkoll li dan il-pjan nazzjonali se jkompli jara konsultazzjoni wiesa ma' dawk kollha involuti b'mod partikolari, professjonisti u waqdiet b'interessi partikolari flimkien mal-pubbliku in ġenerali.